Il-Gvern se jkompli implementa aktar miżuri b'saħħithom favur il-persuni b'diżabilità u dawk il-persuni li jieħdu ħsiebhom. Fil-baġġett tas-sena d-dieħla l-ġenituri li ma jaħdmux u jieħdu ħsieb tfal b'diżabilità se jkunu qed jieħdu €487 oħra fis-sena biex issa l-Carers Grant se jibda jilħaq kważi €5,000 fis-sena. Bis-saħħa taż-żieda mħabbra fil-paga minima u tal-kola l-assistenza miżjuda għal diżabilità severa se tkun qed tiżdied bi €17 u 39 ċentesmu fil-ġimgħa. Il-Gvern se jkun qed iżid ukoll l-assistenza għal diżabilità severa bi €12 u 81 ċentesmu fil-ġimgħa. L-assistenza għal diżabilità se tiżdied ukoll bi €8 u 54 ċentesmu fil-ġimgħa. In-nefqa għall-assistent personali għal persuni b'diżabilità se tkun qed tiżdied għal €5.2 miljun. Din il-miżura hija ntiża biex persuni b'diżabilità ikunu jistgħu jgħixu ħajja aħjar u indipendenti. Il-Ministru Karwana ħabbar kif il-Gvern se jkun qed iżid in-nefqa tat-tax credit għat-terapija ta' tfal b'diżabilità b'aktar minn nofs. Mis-sena d-dieħla tax credit għal ġenituri li jieħdu tfal b'diżabilità għal terapija mhux offruta mill-Istat se jkunu qed jieħdu tax credit ta' €500 fis-sena għal kull wild b'diżabilità. Mis-sena d-dieħla l-Gvern se jkun qed jikkonsolida l-evalwazzjoni medika għal persuni b'diżabilità li se tibda ssir quddiem bord interprofessjonali li se jimxi fuq standards internazzjonali dwar is-saħħa u d-diżabilità. Fil-ġimgħat li ġejjin mistenni jibda l-proċess biex jiġu evalwati l-applikazzjonijiet li ġew sottomessi minn persuni li soffrew b'diżabilità permanenti kawża tat-talidomide. Kif diġà mħabbar il-Gvern alloka €3 miljun ex grazzja għal dawk il-persuni.